Residenti Bormliżi jitkellmu ma' One News dwar l-inkonvenjenti li ilhom jiffaċċjaw għall-aħħar sentejn e kif il-proġett tal-baċir numru 1 baqa' ma tlestix. Meċ, nemus, minn kollox għandna. Għamilna sajf bl-infections bil-nemus. Nisilqu Santa Teresa, xibżu, jaddu li jaqu. Ekk għandna, u. Naw fejn tipparkja. Issa għalina ħmiċ, l-arja ħażina ta' trabijiet, karozzi assista taqsam l-nina, il-ħwienet, dizastru qas nistgħu nitlu u nipparkjaw biex nixtru. Deġa xtru wara. Il-proġett tal-baċir numru 1 ilu wieħed lil Bormliżi sa minn qabel l-elezzjoni tal-1996. Iżda l-ħamis filgħaxija f'nofs kampanja elettorali, Lawrence Gonzi wiegħed li se jlesti l-proġett fi żmien xahar. F'attività politika taħt it-tinda f'Bormla, Lawrence Gonzi qal li dan se jkun ir-rigal tal-Partit Nazzjonalista lil Bormliżi. Proġett tal-baċir numru 1. Anki dak il-proġett inlestuh u nlestuh u sa Marzu li ġej ix-xogħol Pjazza Gavino tkun lest u nkunu tajna rigal ieħor. Aħna il-Partit Nazzjonalista nkunu tajna rigal ieħor lill-poplu ta' Bormla. Daħqa fil-wiċċ, ħama ngħid xejn daħqa fil-wiċċ. Xeba, jaddina biż-żmien hawnhis fil-. Għalina li se jlessuna f'Marzu qalu, sa nara. Iżom biex il-wieħed. F'Marzu laqas ħaddim wieħed ma jaħdem, għax ma tarax ħaddim wieħed jaħdem. Kieku hawn in-nies jaħdmu jitlestaw. L-ewwel nett suppost ilu li lest. Kull darba jwedunna ħajkun lest u qatt mhu lest. Issa ġejja l-elezzjoni l-bieraħ ġo Bormla ġie taħt it-tinda għax ħaseb li n-nies ma talmux. Kumment żgħir ħafna, too late in the day.